Dinja l-poddata numru 456 fis-sensiela ta' mużika mod ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant. Fil-poddata l-lum se nisimgħu minn Travelers, il-Lokko, Johnny Vincent u Ricky Lee u Chess Gallia. U biex nibdew l-lum din mingħand il-Melbourne Ska Orchestra. The first time that I saw them, they were walking at the door. She noticed that I noticed and she knew I wanted more. I stumbled and I fumbled, too late to say hello. Then I had the visions everywhere I go. I see them in a cafe, supermarket aisle, up the escalator, on the river Nile. I see them in the morning, way too late at night. I'm thinking we could set the world alight. Search every day, game that I play, for those slides like boots tonight. Willing to say, you made my day, in those slides like boots, alright. Search every day, game that I play, for those slides like boots tonight. Willing to say, you made my day, in those slides like boots, alright. It got so much I followed up on every single lead. Led me to an address and my senses it took leave. Spontaneous suggestion made me knock upon the door. The boots are there convinced me, but the vision that was more. You must think I'm crazy to follow someone's shoes, but as the story turned out, she didn't her abuse. Fact is we together, 10 years to the day. I have to thank those booties for leading me astray. Search every day, game that I play, for those slides like boots tonight. Willing to say, you made my day, in those slides like boots, alright. Search every day, game that I play, for those slides like boots tonight. Willing to say, you made my day, in those slides like boots, alright. Melbourne Ska Orchestra mek Sly Boots, it-tielet single mill-album tagħhom Sierra Kilo Alfa tlaqana l-poddadora fis-sensiela ta' mużika mod ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant. Illum ippakjata b'materjal ġdid u ngħaddu mill-ewwel allura għal din. Ukoll it-tielet single ma' din id-darba minn EP li ġib l-istess isem. Xemxu xita mingħand The Travelers. Fil-kamra ġej mill-musbiħ, id-dinja tara balun it-triq u x-xemx torqod fejn ma jidherx fux tajda oħra biex tikxef l-art mis-silġ. Ġin terġa' lura fejn nismewit, nara pittura li kienet inbit u int kont fejn naraw flimkien nwara d-tieqa rajna dinja mill-bidu bdiet. Fix-xemx fix-xita fil-bart u n-nida, fix-xemx fix-xita fil-bart u n-nida. tikber minn belli rmiet, il-qamar waqa u sar biċċiet, fejn tħoss il-qalb
dejjem hemm ġieħ li tara l-għajn huwa biss bil. Fix-xemx fix-xita fil-bart min-nidar. Fix-xemx fix-xita fil-bart min-nidar. Travelers emmek mela u xemxu xita. U dettalji dwar da kollu li għanna fil-poddata tal-lum sibuħ bħal dejjem permezz tal-website personali tiegħi li sibuħa fuq ToniSant.com. Fuq ToniSant.com sibu koll il-videos individwali għal kull waħda minn dawn is-siltiet u laqatni ferm il-video ta' din is-silta li mississa x'għalkemm huwa sempliċi u minant rapper relattivament ġdid li għatma smajnieh tal-anqas jidher li jiena f'din is-sensiela ta' poddati qabel juża l-isem il-lokko. Is-silta jisimha l-ewwel darba. Il-lokko. Nixtieq niddedika din id-diska għal ħabib għażiż tiegħi li telef il-battalja. Sieħbi, niftakrek għal dejjem. Storja vera. Kieku jkoll ninsaq kif mistoqsija li hija importanti kif tħossok miegħek innifsek bħala individwali x'kien titfarrasek fuq l-imħadda u tala għajnejk jiġrilek bħali toħlom bidroga u tommita f'xubtejk. Naliftaħ widnejk għax il-messaġġ mhux promozjonali, il-messaġġ tiegħi jaf jifranka xi żewġ funerali jew sentenzi ta' każi u jekk kismet l-affari ħabba ħażina f'kantuniera nistennew bit-matati għal karta 20 niġġakkjat blu imħallik. Ġirja waħda l-kura skura u mhix minn għand is-sabit. Multi ewron jeqsam u sejtik sikka ħallik. Jiġu bil-Mercedes u bil-bija minn fuqna ħabi. Ninkellem lil min jifhimni fuq kerojin u blavini. Skuża nuża napuża sakemm il-logħba ħadd tifel ta' triq. Soldat tal-ħadik imma darba qalhom li anke l-ħadik irrabbis sadik. L-ewwel darba kien esperiment. It-tieni darba ħatal leġitament. It-tielet darba qisu b'appuntament. Kom nirraba darba l-hemm nisset l-ewwel mument. Kif tista' timxi brasek folja meta tinsa mibruma, kif tista' tħares il-qudiem jekk tibqa' tħares lura, ma tistax tinqala minn ħama jekk ma titlob xajnuna waħdek ma jurnix il-lef u jien persuna migduma. Il-fiduċa mitluba bye rispettu u nud minn qalb tal-jun u rix pagun spiċajt isni montun. Mbagħad ma tfatti nikkombatti xitan jirribatti ma' konsegwenzi penitenzi u bil-qares impassi. Il-min jobotni jimpaxxi żibenna jinmeqru, is-sodot kont narhom kaxxi propja tebu, però ma rridx immut il-folja jkoll l-addus. Dejt immaġina li l-lomit u mussib li blu Bitriq jew ġella tal-ħadija u ismek fuq il-granit. Daqqatajn fil-merra lura jħares wix ta' marrit. Biċċa ta' bam marrex nibqanix dan l-ingan. Mort nuħu l-ewwel daqqa u s-sormajt bat marxitan. L-ewwel darba kien esperiment. It-tieni darba ħatal leġitament. It-tielet darba qisu b'appuntament. Kum ir-raba darba l-hemm nisset l-ewwel mument. Ħadd wara ħadd tasal ta' kull ħadd. Miet sieħbi overdose u inħadd.
Straqt l-axar serqa spiċċajt imbattu d-darba li ġannet kontrat. Jew nibda driqti, jew għal-ġoċella, laqgħu nibqa' sejjer jew forsi nkella. Mmur sal-Purjana mdoqtik il-qampjena, hekk għamiltu fett kull bib nies qalbjena. Dik kienet l-ewwel ġurnata tal-bija ta' ħajti familja li toħroġ issew mill-ġewħar tal-isbalki. Għax jiena rati jibsa huma qal-gradija, fl-aħħar tal-lib fil-ħajja magħmula qasira. U jekk vera li tinkun tifel tal-ħadid ngħix ħajja sew ngħin mill-bogħod u mill-qrib kont punt fejn ħadd ma baqa' jagħti każ tixlajn u sib ta' ġdida mill-karità. L-ewwel darba kien esperiment, l-ewwel darba kien esperiment. It-tieni darba ħatal leġitament, it-tieni darba ħatal leġitament. It-tielet darba qisu b'appuntament, it-tielet darba qisu b'appuntament. U mir-raba darba lem nisħet l-ewwel mument. L-ewwel darba kien esperiment, l-ewwel darba kien esperiment. It-tieni darba ħatal leġitament, it-tieni darba ħatal leġitament. It-tielet darba qisu b'appuntament. Il-lokko mek mela u l-ewwel darba. U permezz ta' dik il-website li semmejtilkom ġifieri ToniSant.com hemm mod kif tagħmlu kuntatt miegħi, ma jekk tippreferu tistgħu anke ssibuni permezz tal-Facebook jew inkella Twitter. Sibuni wkoll fuq il-YouTube u anke l-Instagram, imma hemm diversi nies li jippreferu modi differenti ta' kif jagħmlu kuntatt, pereżempju Clinton Buġeja li huwa rapper li għandek hemm smajna issa għamel kuntatt miegħi permezz tal-Facebook. U ngħaddu għal silta oħra, u issa sanvarjaw l-istil kważi kompletament mill-li kellna sissa u rari li ninkludu cover versions f'din il-sensiela ta' poddati, imma meta jkun hemm kambjament kważi radikali tal-verżjoni oriġinali u jkun hemm video bħal dan li sa naraw issa ma jistax jonqos illi ninkluduha. Minant Johnny Vincent u Ricky Lee minn għandhom Sherry Sherry Lady. There's no time I'll ever go. Sherry, Sherry lady, going through emotion. Love is where you find it. Listen to your heart. Sherry, Sherry lady, living in devotion. Always like the first time, let me take part. Always like the first time, always like the first time, always like the first time. Always like the first time, always like the first time. Let me take part. Yeah. Just so there's no time I'll ever go. Sherry, Sherry lady, going through emotion. Love is where you find it. Listen to your heart. Sherry, Sherry lady, living in devotion. Always like the first time, let me take part. Always like the first time, always like the first time, always like the first time. Always like the first time, always like the first time. Let me take part. Sherry, Sherry lady, going through emotion. Love is where you find it. Listen to your heart. Sherry, Sherry lady, living in devotion.
Sherry Sherry Lady mela li oriġinarjament niftakru minant il-Modern Talking fl-1985 suċċessun kbir mill-Ġermanja dik is-sena madwar l-Ewropa imissa Johnny Vincent hawnhekk u Ricky Lee bil-verżjoni tagħhom. U biex nagħlqu il-poddata tagħna llum qabel insemmakom is-silta li se nagħlqu biha nfakkarkom fir-rabta li għandna mal-Malta Music Memory Project li sibuh fuq m3p.com.mt huwa post anke fejn nsibu aktar dettalji dwar dak li tisimgħu f'din is-sensiela ta' poddati fil-verità ToniSant.com huwa mimli links għal m3p.com.mt. U s-silta li għanna hija minn album ġdid il-ħareġ madwar xarejn 3 xurilu issa minn għand Francesca Gallia li trekordja bħala Chess, l-album jismu 1869, is-siltija Right Now. I'm waking up, I don't have nothing to my name. I'm shaking off the weight the world has brought again. I've kept my stiffer upper lip time and time over again. Earning money that I can't even spend. It's just in and out to pay the rent. Oh, and nothing stays the same. We can't see who we really are if we look too close to the mirror. Oh, and today's a different day. Take some time to back rewind. Things are better than they appear. Right now I'll hold my head, hold it high. Time to get to it. Right now I'll spread my wings to the sky. It's time that you'll know that I won't be running back for good. We'll be flying where we should. Following the dreams that lay stuck in my head. There's things that I had left unsaid. Learning how people are so hard to please. Gotta go my own way, gotta try. Same. We can't see who we really are if we look too close to the mirror. Oh, and today's a different day. Take some time to back rewind. Things are better than they appear. Right now I'll hold my head, hold it high. Time to get to it. Right now I spread my wings to soar the sky. It's time that you'll know that I won't be running back for good. There is no passion to be found playing small in settling for a life that is less than the one you are capable of living. Bl-ewwel single Right Now mill-album 1869 ta' Chess għana ġena fit-tmiem ta' poddatora fis-sensiela ta' mużika Ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Sakemm nerġgħu niltaqgħu darba oħra, nfakarkom li d-dettalji u l-kuntatt bħal dejjem huma permezz ta' ToniSant.com u minn qalbi nawguralkom is-saħħa.